Il-gdira ħajtima lil Kurt Gauci PC730 li kif kien għadu kemm ħareġ mill-lejl ta' xogħol. Dmuħ, niket, rabja, sens profond ta' inġustizzja. Dawn kienu l-ewwel kliem tal-omelija ta' Monsinjur Joseph Farrugia. X'naqbad ngħidilkom Sandra u Raymond? X'naqbad ngħidilkom? Tibkux, imma biex ngħidilkom hekk irid ikolli s-seta li nġib lil Kurt lura. Jien dan ma nistax nagħmlu. Għal dawn il-kliem ommu mis-Sir Kurt ħarsu lejn il-pulizija żgħażagħ preżenti, bħal donnom qed jistennew jerġa' jidher magħhom. Kurt il-Cooks, hekk kienu jsejħulu sabu, ġuvni li kien iħobb il-mużika u lit-tim tal-Inter. Għal-funeral kien hemm preżenza qawwija tal-korp tal-pulizija immexxi mill-Kummissarju John Rizzo li ħadu sehem f'korteo li telaq minn triq Fortunato Mizzi Rabat sal-Bażilika ta' San George biex isellmu lil dan il-ġuvni. Deskritt bħala żagħżugħ li jferraħ l-ambjent ta' madwaru. Qisu xema, tarmi id-dawl. Qabel mal-Malta ċirkewwa ħadlu ħajtu meta d-dar tommu, missieru, oħtu u tfajla ma wasal qatt. Tqum il-mistoqsija. Din it-traġedja se tiġi evitata?